Judith Bakux ta' 29 sena li tgħix il-Belt Valletta reġgħet ġiet arrestata jumejn biss wara li ngħatat il-ħelsien mill-arrest wara li ġiet akkużata li ħarqet karozza ta' tip Mercedes Novembru li għadda. Il-qorti revokat il-ħelsien mill-arrest ta' Bakux wara l-Avukat Ġenerali appella mid-deċiżjoni tal-Maġistrat Rachel Montebello. Mohammed Ali Laħderi li bjan ta' 27 sena ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ġie akkużat li attakka żewġ persuni b'sikkina f'San Ġwan. Il-każ seħħ it-tnejn li għadda fi triq Santa Margherita u wieġeb mhux ħati għall akkużi miġjuba kontrih. Fil-qorti ntqal li l-pulizija għadet fitteż żewġ persuni oħra li allegatament huma ħu l-Libjan u li mufhum li kienu miegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.